l-arti u l-kultura jgħatu identità l-soċjetà u jorbtu mal-mixja ta' Il-poplu aħir kultura u aħir storja mu poplu xeja, lekk aħna fidmir li naraw li din il-kultura u l-istorja ta' għana niprezervawa. il kreatività artistika ta' mel differenza mux bis fuq pajizna ma tħallu kol pat barra minċtutna. Pala pajiz, holistikament ta' millu differenza kbira kem fil-prezenza tijawu fl kol fil-Europa li il-pajis it identita' ta' ikbar milli forsi et-tasal palissa. Fin-inizjativa kulturali li t minn min Sigmund Mifsud int fil-moment jinħasin nuqas ta' patronaċ lejn il-kultura maltija. Twasal appell l-autoritajiet maltin biex jifmu aktar l-importanza tal ispektru kulturali u jesa. Id-dinja tkun post il-veru ta' dweja, għax minar l-artisti, minar il-xol ħallu l-artisti. Jaxħaħad, ma' jkunu jisu gosta Il-burokrazija toħnu opportunita biex l-artisti lokali jibenefkaw min a'jnuna li suppost jammirata għall-għanijiet kulturali. Int'għalli fċertu għazi, l autoritajiet jipreferu li jisosnu għattivitajiet tal-end barrani minn flok dak Malti. Aħna għadna ma naċċettawx il-kultura tagħna u nippruvaw inkunu dak li maħniex. L-esperti kulturali temmew jajdu l-edukazzjoni u l-apprezzament tal-arti huma l-akbar kontribut biex jagħmlu soċjetà aktar b'saħħitha.